Il-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Marlene Mizzi għamlet żjara ta' kortezija fix-shelter tal-annimali tal-SPCA il-Furjana hawn ħadet l-opportunità biex tellenka dak li biħsiba tagħmel f'dan is-settur li hu tant tal-qalb il-Maltin. Fil-waqt li qalet li tapprezza l-ħidma volontarja kollha li ssir biex l-annimali jkunu stmati bl-aħjar mod possibbli, hija tenniet jekk terġa' tkun eletta fil-Parlament Ewropew se tagħmel dak kollu possibbli biex tinbidel il-leġiżlazzjoni Ewropea preżenti. Dan biex Malta wkoll tkun tista' tgawdi minn ċimiterju għall-annimali. Għalkemm il-ħarsien tal-annimali huwa settur li qed jingħata iktar importanza, Marlene Mizzi qalet li sal-lum qatt m'hemmx fondi allokati għall-ħarsien tal-annimali. Fil-ferma tagħha dan huwa nuqqas li jrid ikun indirizzat fl-Ewropa. Dan biex ikun jista' jinxtara apparat mediku fl-isptarijiet tal-annimali. Finalment Mizzi sostniet li għandu jsir sforz unanimu mill-Gvern l-Unjoni Ewropea u l-qdiet mhux governattivi biex issir kampanja ta' edukazzjoni. Dan biex min jieħu responsabilità li jrabbi annimal ma jispiċċax jabbandunah. Marlene Mizzi ringrazzjat lill-istaff kollu tal-SPCA tax-xogħol siew li jagħmlu ma' dawn l-annimali, ma naqassu wkoll diskors ta' tifħir qassem tal-volontiera.